Il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza l-NCPE organizzat business breakfast ta' Sliema sabiex tnedi l-Equal Pay Tool. Din it-tool tiffaċilita l-applikazzjoni tal-prinċipju ta' paga ugwali għall-istess xogħol u xogħol ta' valur ugwali bejn in-nisa u l-irġiel f'organizzazzjonijiet li jimpjegaw mill-inqas 50 impjegat u li huma ċertifikati bil-marka tal-ugwaljanza. Din it-tool se tgħin l-organizzazzjonijiet jidentifikaw u jindirizzaw inugwaljanzi potenzjali li mhumiex ġustifikabbli fil-pagi. L-impenn għal paga ugwali huwa partikolarment rilevanti fil-kuntest tat-direttiva dwar it-trasparenza fil-pagi adottata aktar kmieni din is-sena li ssejjaħ għal miżuri biex titjieb it-trasparenza fil-pagi, jiġġieldu diskriminazzjoni fil-pagi, jiżguraw paga ugwali għan-nisa u l-irġiel li jwettqu l-istess xogħol jew xogħol ta' valur ugwali u jikkontribwixxu wkoll biex tiġi indirizzata differenza fil-pagi bejn il-ġeneri. Il-Kummissarju tal-NCPE René Laviera spjegat li d-differenza fil-pagi bejn il-ġeneri ir-riżultat ta' diversi inugwaljanzi fis-suq tax-xogħol. Din ħatajn mhux biss lil ħaddiema imma anki lill kumpanija mhux biex tattira iktar nies validi u anki iżomm in-nies li jkun tant investit fihom bħala taħriġ, bħala esperjenzi u allura l-kumpanija dejjem tista' tikber u timxi l quddiem. Qed ikun imħeġġeġ biex l-organizzazzjonijiet jagħmlu użu mill-Equal Pay Tool tal-NCPE għal analiżi preċiża tal-istruttura tal-pagi fil-kumpaniji tagħhom minn perspettiva ta' ugwaljanza u li tipprovdilhom għarfien biex jiżviluppaw miżuri u jieħdu azzjoni konkreta biex jindirizzaw l-inugwaljanzi fil-pagi meta jkun meħtieġ.